L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Franġisk t'Assisi u tfakkar ukoll it-tmiem tax-xahar tal-ħolqien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Franġisk t'Assisi. Itwieled fl-1182 f'Assisi u wara żożija fierħa ħanpoġġiek, jiġifieri kellu diversi esperjenzi imma iddedika ruħu ħajtu kollha għal Alla f'ħajja ta' sempliċità, ta' faqar, f'imħabba kbira lejn il-fqar u wkoll lejn il-ħolqien, baqa' magħruf ħafna għal dan. Hemm diversi kongregazzjonijiet ispirati wkoll minnu Franċiskani llum nitolbu għalihom u nitolbu wkoll għalina. Ħajkonna din l-istess imħabba lejn Alla, lejn il-ħolqien, lejn in-nies li huma fil-bżonn, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tbatija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla bil-grazzja tiegħek San Franġisk t'Assisi sar jiġbaħ il-Kristu fil-faqar u l-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek b'imħabba ħinja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona b'inamitaj u qallu: mur Ninwe il-belt il-kbira u xandrila li ħżunitom telet qudiemi. Imma Ġona qam biex jaħrab lejn Tarsis minn quddiem il-mulej. Niżel ġaffa fejn inserta ġifen sejjer lejn Tarsis. Ħallas il-passaġġ u tela fuqu biex imur magħhom f'Tarsis il-bogħod mill-mulej. Iżda l-mulej bat rifnu fuq il-baħar u qamet taqliba kbira. Hekk li l-ġifen kien għoddu nqasam. Il-baħrin twerru kull wieħed minnhom beda jgħajjat lill-Alla tiegħu u wadbu l-baħar il-merkanzija li kien hemm fuq il-ġifen biex iħaffu minn fuqhom. Iżda Ġona niżel isfel nett tal-ġifen imtett u raqad fil-fond. Imbagħad resaq fuq il-kaptan u qallu: Int kif inti rieqed? Qumu sejjaħ lill-Alla tiegħek, għandu mnejn Alla jiftakar fina u ma nintilfux. Imbagħad jgħidu wieħed lill-ieħor: Ejjew nitfu x-xorti ħankunu nafu ta' min il-ħtija li waqa' fuqna dan il-għawġ kollu. Tefu x-xorti u x-xorti waqgħet fuq Ġona. Imbagħad qalulu: Issa jgħidilna, ħtija ta' min ġie fuqna dan il-għawġ. X'inhu xogħolok? Minn fejn inġej? Li mu pajjiżek u mill-liema poplu int. Qalilhom jien Ebrew u nqim lill-mulej Alla tas-sema li jagħmel il-baħar u l-art. Dawk l-irġiel beżgħu biża' kbir u qalulu: Dan għax għamiltu? Għaliex bil-ju kien qalilhom kollox, saru jafu li kien ħarab minn quddiem il-mulej.
Imbagħad qalulu, se nagħmlu bik biex il-baħar jikwitalna, għax il-baħar baqa' jżid. Qalilhom aqbduni u xqtuni l-baħar, u l-baħar jikwitalkom, għax naf li din it-tempesta kollha waqgħet fuqkom ħtija tiegħi. In-nies armaw jaqtfu biex jerġgħu jaqbdu l-art, iżda ma seħħilhomx, għax it-taqlib tal-baħar baqa' jżid kontrihom. Għalhekk sejħu l-mulej u qalu, ja ħasra mulej, nitolbuk li ma tħallinix nintilfu ħtija ta' dan il-bniedem u tħallinix ħatja ta' dem bla ħtija, għax kont int mulej li għamilt kif jogħġbok. U qabdu l-ġona u xeħtuh il-baħar, u l-baħar raqqat il-qilla tiegħu. U l-irġiel qabadhom biża' kbira mill-mulej u offrew sagrifiċċji lill-mulej u għamlu l-wedjiet. U l-mulej qabbad ħuta kbira tibla l-ġona, u ġona baqa' 3 ijiem u 3 iljili f'żaq il-ħuta. U l-mulej kellem il-ħuta u din xeħtet lil ġona fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Mulej intellajt il-ħajti minn ġol ħofra. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Fid-dwejjaq tiegħi il-mulej sejjaħt u hu weġibni. Mill-ġuf tal-art li mwiet krab tal-lajnuna u leħnu smajtu. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Intfajtni fqiegħ f'nofs il-baħar u l-wiet dar miegħi. L-imwieċ il-kbar u l-ħalel kollha tiegħek għaddew minn fuqi. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. U jien qed tgerrixt minn quddiem wiċċek kif nerġa' nara t-tempju mqaddes tiegħek. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Meta kont ġo fija kelli ruħi mdendla, jien fil-mulej ftakart, u t-talba tiegħi telet sa quddiemek fit-tempju mqaddes tiegħek. Mulej intellajt li ħajti minn ġol ħofra. Nagħtikom kmandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab il-Ġesu staqsih. Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub, int x'taqra fiha? U dak wieġeb, int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu, sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal il-Ġesu u l-proxmu tiegħi minnu. U Ġesu reġa' qabad jgħidlu, wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idej il-ħallilin. Dawn niżżawh biċċruh bis-swat u telqu u ħalluh nofsu mejjed. Inserta kien niżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan, wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwielu il-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabathomlu, u mbagħad tellu fuq il-bima tiegħu waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biex tien flus, tom il-tal-lukanda u qallu ħsibu. Jekk tonfoq xi ħaġa eżjed, inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu,
ma dak li waqaf idej il-ħallelin. Minħenna liħ wieġbu dak. Qallu Ġesu, mur u għamel hekk intu koll. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ftit ta' ġranet ilu Malta kollha kienet ixxokkjata b'dak li ġara fi triq is-Selmun il-Mellieħa meta kien hemm raġel mill-Ghana illi spiċċa fuq bankina hemmhekk ferut u jidher li ġara kien illi dana kien jgħid jaħdem fuq żewġ solari u minflok ħaduh l-isptar ħaduh hemmhekk jew qegħduh hemmhekk fuq il-bankina u telquh abbandonat hemmhekk. Bir-raġun kien hemm din fost in-nies il għaliex inti bniedem ma tabbandonax f'nofs ta' triq, speċjalment meta huwa imweġġa meta għandu bżonn għajnuna. U kien hemm diversi qalu fil-fatt qalu isma' qalu dina fiex wasalna. Dan Maltin saru hekk, bniedem tabbanduna hekk f'nofs ta' triq, flok ta' tieħ għajnuna. Jiena dil-ġrajja fakritni ħafna fl-istorja li smajna llum li qal Ġesu tal-Samaritan it-tajjeb. Hemmhekk ukoll kien hemm raġel illi spiċċa fil-ġenb ta' triq dal-każ il għaliex kienu qabżu fuq il-ħallelin u ħallew hemmhekk nofsu mejjed. U dar raġel hemmhekk fil-ġenb ta' triq l-ewwel għadda wieħed Assis u mbagħad wieħed Levita rawh u baqgħu sejrin. Mbagħad għadda wieħed Samaritan illi waqaf raħ tħassru mar ħdejh dewwieħ ra dak li għandu bżonn ukoll taħ il-ħaddieħor ukoll tal-lukanda u kien lest jkompli jsostnih waqaf miegħu tal-mument ta' bżonn. U din l-istorja aħna bqajna nafuha bħala l-istorja tas-Samaritan it-tajjeb. Issa dak li ġara f'Malta ukoll kien hemm Samaritana it-tajba li ġibet ukoll oħrajn. Ġifieri kien hemm persuna li waqfet marret tara x'hemm bżonn, imbagħad rat anki kif iġġib ħadet azzjoni biex iġġib nies oħra, ħalli dak il-bniedem minn hemm imur l-isptar u jingħata l-kura li għandu bżonn. Kien hemm allura persuna u persuni oħra mbagħad li kienu Samaritani tajbin. U li raw x'hemm bżonn isir biex dan raġel ma jibqax hemmhekk abbandonat imma jingħata l-kura. Li laqatni però huwa li kultant meta taqra diversi anke fuq din tal-li ġara, ħafna jieqfu fuq l-ewwel biċċa. Ġifieri fuq xi ġifieri bniedem tħalli hemm u bir-raġun tgħid hekk, imma jinsew illi kien hemm Samaritani tajba. U jien nixtieq li aħna nieqfu fuq dak li għamlu dawn is-Samaritani it-tajba li jgħallmuna x'għandek tagħmel meta tara xi ħadd fil-bżonn. Għax dawn waqfu minn triqthom, raw dak li kien hemm bżonn, ħadu azzjoni, ma ħallewx il-bniedem abbandonat hemmhekk, imma għamlu li setgħu biex dan jasal l-isptar u jingħata l-kura li jeħtieġ. Narfu li dan huwa li jrid minna Ġesu. U għalhekk meta aħna nistaqsu fuq dak li ġara f'Malta, allura fiex wasalna? Dawn huma l-Maltin. Maltin huma wkoll dawn is-Samaritani it-tajba li għenu lil dan il-bniedem li kien fil-bżonn. U nixtieq li nieħdu dan l-eżempju għal ħajja tagħna. Meta hawnhekk Ġesu qal il-parabola tas-Samaritan tajjeb qala
bitweġiba għal dak li saqsih l-għaref tal-liġi li għallu il-proxmu tiegħi minnu. U nnutaw kif xamel Ġesu. Mhux qallu dak huwa l-proxmu tiegħek jew dik, imma bidillu il-mod kif iħares lejn l-oħrajn. U flok istaqsi il-proxmu tiegħi minnu, meta staqsi jekk inti ċ-ċentru, tara madwarek hekk u tgħid dak proxmu, dak mhuwiex, dik hi proxmu. Imma inti ċ-ċentru, Ġesu għal ibadin, għallu mur kun int proxmu għall-oħrajn. L-oħrajn iċ-ċentru mhux int. U meta int tkun proxmu għall-oħrajn, jiġifieri ma tagħmilx għażla bejn minnu fil-bżonn, imma tkun tajnuna għal kull minnu fil-bżonn. Kemm jekk huwa abjad u iswed, kemm jekk huwa tan-nazzjonalità tagħna jew mhuwiex, tkun tajnuna għal minnu fil-bżonn. Dak hu li jitlob minna Ġesu, għalhekk nitolbuh illum f'din il-quddiesa nitolbuh biex aħna nkunu bħas-Samaritani t-tajjeb tal-parabola u bħas-Samaritani t-tajba li kellna wkoll f'pajjiżna, li għandna wkoll tant oqsma f'pajjiżna biex aħna dejjem nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn, speċjalment ma' min għaddej minn dbatija kbira. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ispirati mill-kelma tiegħek biex aħna nkunu dejjem bħas-Samaritani t-tajjeb li nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej aħna u nagħmlu llum it-tifkira ta' San Franġisk tas-Sisi għallimna nieħdu l-eżempju tiegħu ta' ħajja ta' sempliċità fl-istess waqt ta' mħabba kbira lejk u lejn l-oħrajn u anki lejn il-ħolqien nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha kemm fid-djar tagħhom kif ukoll fl-isptarijiet Malta jew li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex huma jsibu Samaritani tajba li jgħinuhom fid-dbatija tagħhom, jagħtuhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum. U żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Nirsu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misteri tas-salib li miegħu San Franġisk tas-Sisi intrabat bil-ħrara kollha ta' qalbu bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġisk ta' Assisi int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fl-erf bit-talim li xandar u tilqa' tabli għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sijinata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk tas-Sisi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, għatikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex bitqarbina li għamilna nsiru nixbħu San Franġisk tas-Sisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu ħalli nintlew bil-qawwa ta' mħabbtek u nħaddmu għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem ix-xandira tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Grazzi tal-li naqquttu magħna għal dan il-mument ta' talb. Mħabba kbira lejn Alla, lejn il-fqar u n-nies fil-bżonn u lejn il-ħolqien.
Alla tagħna sma t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. U ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dubietna ħarista minna tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missenna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim Malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna, ħarisna minna tal-infern u ġeneral u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. O ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilin għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iransinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Franġisk Tassisi. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjus saħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.